You Progress, kors fuq tnax-il-ġimgħa taħriġ utli f'diversi soġġetti, issa jista' jkun parti mir-rutina taż-żgħażagħ Maltin għall-ġimgħat li ġejjin. Fost is-suġġetti diskussi hemm il-midja, il-liġi, funzjonijiet parlamentari u diskorsi pubbliċi. Dan il-kors huwa frott ħidma mill-Fondazzjoni Ideat li tnieda b'mod uffiċjali l-ġimgħa fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Waqt it-tnedija l-Prim Ministru Muscat saħaq li l-informazzjoni li wieħed jikseb minn dawn it-tip ta' korsijiet hija ta' benefiċċju fil-ħajja pubblika u privata taċ-ċittadini Maltin. Dan kif il-fatt huwa lagħna ħari ta' Fondazzjoni Ideat biex isservi ta' lok fejn diversi żgħażagħ isemmgħu l-ħinhom u joħorġu b'idejat innovattivi u mhux tas-soltu. Muscat żied jgħid li hemm iktar ċans ta' riżultat siewi jekk dak li jkun joħroġ b'inizjattiva li miġejja minn ebda klassi politika, bħalma rajna fil-każ tar-referendum tal-kaċċa u tad-divorzju, kif ukoll riċentament il-kwistjoni ta' Manuel Island, sitwazzjonijiet li l-kol ħolqu l-għaqda u li waslu biex fl-aħħar mill-aħħar ittieħdet anki azzjoni mill-politiċi. Sa mit-twaqif ta' ħafna 2009, il-Fondazzjoni Ideat serviet ta' ċentru politiku fejn wieħed jiddiskuti, jiżviluppa u anki jippromovi politika progressiva adattata għaż-żminijiet tal-lum dejjem bi spirtu innovattiv fejn id-diversità u l-inklussività jiddominaw.